Audrey, ġifiri, sa Audrey l-maratijaj, zgur miex persuna li ħat inventa. Di darba konna għedin filming, konna għed nifilmjaw series, niftakar, u konna ġodar antika, il-Birgu, u di rat mara di bitrej u għaltila good morning, għaltila good morning, l-ura, u mbatt, just, kħeġgu li għaltina sma rajdel mara, tila minnaw jitna u marma uħat, għallu l-wahidna għedin, u għat li zgur rajt ma għadna kif kelmitni, għat li fuq, għat la fejra, jtajna mbatt morna nkellmu saqsejna l-owner biex gun kunu ċerti għallu nawek ħat mawta. Film series ti. Xablot kienna. Di ġifiri, di Audrey jgħet esperienza tal-maratijaj li u naf li miex persona ħat ikdeb ġifiri ktajdilek u għata jek taddimmu l-laħam. Storja bħal di jena smajta. Smajta kien ġi rakkuntanna wieħed frajt ma rajtx un bat għalinna l-istorja ħer neħħwa illa li xmin kien l-owner ta' dan il-post jew Lukanda nsejġ kienet għalinna ma xtaqx li tissemma l-ħaġa imma kif ir-rakkuntajt tal-missieri u kif id-deskrivejt il-persuna li ra għallin niftakara ħajja dik il-persuna għax kien mill-istess lokalità ta' din il-ħaġa għalli bisimu għalli u fej kienet ġiviri watlu dik u dak il-post ġiviri kif tista' tmeri? Jiena nagħmel element ta' immaġinazzjoni wkoll, imma Wekra, mara kienet tkun bżewġ ġags dejjem u hekk kif takara missieri. Bżewġ ġags f'idea dejjem diħla u ħerġet imlattazzi tan-nies. Aħna kellna stejjer ukoll ġivina u Justin waqt filming ġivi f'Ġiżel eżempju, kellna post partikolari fejn jagħmlu tiġijiet mhux ħansemmi nisem. Imma konna nisimmu ħafna ħsejjes ħafna jekk imma jagħtu hekk fuq is-saqaf. U anke dak kellu kantina li ma kienx kantina temp magħluqa di ma kienx hemm rieħ xejn, ventilazzjoni. Kollu ma il-flix kien iċex hekk imma bis-saħħa hekk daqqa tjif. Konna qabżu il-film. Konna u niġru ġifieri. U mhux storja waħda ġrat tal-post. U darba da l-istess biex tidħol il-kantina kien hemm bieba jekk tinfetaħ u teġġenala bil-molla bħal tal-cowboys ġi ma tistax tibqa' jekk bil-post it-tinala u darba nfetħetek. Issa x'għed tiżomm. U ġiet ingħalqet imma konna tlaqna niġġu ġifieri ma qegħdi. Limma ġata ngħid immaġinajnija ma ħsejt konna nisimgħu mhux jien biss anke l-atturi. U darba ġratilna dik qegħdin narmaw biex niffilmjaw u tlaqna jiena u inti nfittxu sellun illa li xtaqna nieħdu top shot u tlaqna nfittxu sellun biex nfittxu top shot. U peress li l-caretaker kien persuna vera serju. We made sure li nagħlqu l-bibin dejjem kollha warajna ħalli mhux jgħid in-nies ma traskurajtu. U tal-bib partikolari li jagħti għal fuq sala kellu iktar minn fir-rol wieħed u tħallna f'dil-gallerija rajna li m'hemmx sellun u għalaqni ħatlu ħirna l-uħ ma jkollniex trabil. U sakemm qegħdin isfel ikun hemm il-kamera person ġo kamra li tagħti għas-sala u jien qiegħed fuq in-naħa l-oħra tagħha u għajjatli għalli hija li law għalli għax smajt ħoss nistama' ħoss naqa' kbir. Naqa' kbir mhux ħażin, ovvjament jirbombja ma' kull imkien jekk istabat bib. U kif nidħol fis-sala nerġa' nsibu miftuħ beraħ qudiemi dak il-ħin isni vera friżajt skemm jinċert li għalaqtu. Ħallini, dak il-raġel ikbar minni mill-età, żamni hemmhekk biex noqgħodeh sakemm iħott. U l-ikbar waħda kienet tiftakar dik konna fil-kamra ta' fuq. Mhux taċċavetta qed taċċavetta. L-istess caretaker għax vera kien pitmu f'xogħol u alla jbirek kien kellu kontroll sew fuq il-post. Kien ċempli n-nalada tal-filming għalinna xamiltu biċċavetta tal-gwardarobba għaliex dik in-nies jużawha speċi il-bride tkun trid tbiddel jew u l-groom ikunu jridu jbidlu f'dik il-kamra u jċempel u jerġgħu jgħaddu ġurnata oħra u jerġa' jċempel biex jaraw x'għamilna u kulħadd tifittixa. U aħna kellna filmat għax konna dħalna daħal spiċċaj jew dwar l-istess waħda. Daħal fija aħna kellna filmat. Daħal l-odju minn kien ġol gwardarobba konna filmjajnieh biex jaħsar il-Abigail. U għan on tape, ġifikiet miftuħa. Nsejta dik, insejta. It-turned out il-gwardarobba kienet magħluqa u msakkra u ċavetta kienet ġewwa, ara kif, jekk kien hemm ċavetta waħda. Jista' jkun illi sakkarta u deffista ġewwa. Għandi kienet gwardarobba tingħalaq ġifieri kienet naqra antika, ma kienx minn dawk li jkollhom. Kellu jkissirha biex fetaħa. Kellu jkissirha biex fetaħa.
U laqqas huma seta' jispjega l-ħaġa. Ma kienx baqa jaħdem hemm dak imbagħad. U darba minnhom istra dik ma ninsaqat kienu xeni f'Ġiżel fejn kien hemm Evelyn, Sera Lee u x'isima t-tifla. Kyle. Imma dik kienet Kylie. Naħseb. Dħalna ġod id-dar. U jiena wara l-filming qed nirrakkonta lil Abigail l-affarijiet kollha li ġrawna hemmhekk u dik sejra. Da dħalna f'did-dar u kien minnhom inqala tubu u għadda eżatt minn fuq ras il-kamera person. Darb'oħra qed nistrieħ ma' ħajt f'daqqa waħda l-ebda raġuni li nista' nimmaġina possibbli trafu li kien ilu mindut ma nafx kemm il-sena hemmhekk inqala u waqa' u laqat monitor u kieku ma laqatx il-monitor bidrittu kien hemm il-kamera person. Issa l-kamera person kien l-uniku persuna u ġraw xi żewġ affarijiet oħra minnhom tana l-kamera waqa' mal-art tilef minn sensi il-kamera person. Sa l-kamera person kien l-uniku wieħed illi kien maqdru l-post. Kien joqgħod jċekkwa ta' post. Għalli ma noqgħodx għax fil-bidu taf kif tidħol tkun inqod dar daqsix il-belt. Għal daw t-tip ta' postijiet kemm idejquni. Jien ovvjament daw t-tip ta' direktor jaffaxxinawni. Fireplace daqsix kienet kalbi. Antik mela. Għaltli, għax inti ma tafx imma Carlos kien imur qabel f'dal post. Joqgħod ifaħħar id-dar għax l-owners kienu vera jħobbu din id-dar. Kien joqgħod jidħol, joqgħod jgħid xi ġmil ta' dar. Nimmaġina ma nafx ġifieri ma familja naf lilu ġrat. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.